Le, assolutament. Jiena għandek xi dubju inti fuq l-integrità ta' Dr. Jason Azzopardi? Jiena m'għandix dubju fuq l-integrità tiegħu. Din hija reazzjoni ta' Simon Busuttil għal kumpens li rċieva Raymond Vella tal-Mare d'Oro bis-saħħa ta' Jason Azzopardi. Disatijim qabel l-elezzjoni ġenerali l-eks Ministru Jason Azzopardi kiteb lill-Uffiċċju tal-Artijiet u talbu biex jipproċedi bl-esproprazzjoni. Suppost kellu jkun l-eks Ministru tal-Ambjent Mario De Marco li għamel din it-talba, imma kif ikkonferma ma' One News it-talba qatt ma saret. Għajtek il-kummenti għaj. Ġifiri, tikkonferma li inti ma tajtux il-vot. Iva nikkonferma. Il-każ ta' Jason Azzopardi huwa mdawwar b'att ta' kombinazzjonijiet. Fosthom li l-valur tal-artijiet fis-swieq u l-kappara huwa ekwivalenti għal valur tal-art fil-fekruna. Kombinazzjoni oħra hija li d-dikjarazzjoni tal-President ħarġet nhar it-tnejn qabel l-elezzjoni ġenerali, il-kuntratt tat-partit sar it-tlieta u x-xogħol biex titwaqqa l-fekruna beda l-ħamis ta' qabel l-elezzjoni ġenerali. Kombinazzjoni oħra hija li d-Dipartiment tax-Xogħlijiet kellu diġà l-ħaddiema mqabbda biex jagħmlu x-xogħol ta' twaqqih meta l-President kien għadu ma ffirmax id-dikjarazzjoni. Kombinazzjoni oħra hija li kważi 5 miljun euro f'esproprazzjoni ħadhom f'temp ta' 24 siegħa, meta hemm ħafna familji li ilhom is-snin jistennew kumpens għall-artijiet li ġew espropjati lilhom minn gvernijiet nazzjonalisti. Iżda l-Simon Busuttil dan il-każ huwa biss wieħed ta' tfigħ ta' tajn. Illi l-gvern huwa iktar intenzjonat illi jajjar u jipprova jħammex l-oppożizzjoni milli jigverna lil dan il-pajjiż.